Welcome back għal-vlog ieħor. Jekk qed tarfu hawnhekk fejn qiegħda Malta mhux l-Olanda, ġejt il-bieraħ għal-weekend qasir għax għadha ħadd igradwa uħti u ġejt il-graduation tagħha. Bħalissa qiegħda fil-karozza mal-mami, il-personal taxi driver tal-ġurnata għax ħadħodni appuntament għand il-gynecologist very TMI ma jimputax. U qed insuq kważi wasalna x'rid niġi l-awra u wara ħammorru sotto zero. Il-mami ħadd fotti daqsxejn id-dieta ħabba fija għax jiena kull ġimgħa jiena segwi lil sotto zero fuq Instagram, kull ġimgħa jitfgħu il-flavor of the week insomma, kull ġimgħa noqgħod nixxenna. U dil-ġimgħa il-flavor huwa insejt ngħidulhom. Dawk meta konna żgħar konna ngħidulhom jishom sigaretti konna noqogħdu niklhom ta' ċokolata. U għandhom flavor ta' dawk u rrid induqu. Ħobfu li għandhom hawnhekk insomma ġibba. So ħanimxu mill-appuntament insomma biex naħarqu ftit mill-kaloriji li ħanikkonsma tal-ġelat u ħanduqu. Ma nafx ikun hemm flavors oħra ta' ġifieri li ħajruni iktar. Imma dak kull pjan. U by the way, temp blu avolja l-ewwel kien daqsxejn gris, imma vera tal-kontrarju għall-Olanda. Għax l-Olanda bħalissa it-temperatura niżlet xi 10 u hawnhekk reġgħet fuq 20 u infatti qiegħda b'qimis pomma twila anke b't-shirt issa toqgħod daqs kemm isħana. It's time. Għażanna. Hello. Għaw starbi għandhom il-kinder ċereali. Dara. Il-flavor of the week. Cheers. No. Wow. Speċa ġibt kinder ċereali għax li kont nduq kien mis ċokolata, xina ma tantx iħobbu ġelat ta' ċokolata. Imma da kinder ċereali nofsu ċokolata u nofsu vanilla. So we're going to enjoy our ice cream. Hello, bonġu, edha taslima. Jekk mandu najtux. Bħalissa l-10 esquart u għada kmini, suppost faxxa kellim kun ximkien insomma. Ħanu sem xi ħaġa mhux ħanejt wis għax ma nistax. Illum il-graduation taħti by the way, illum il-ġimgħa, il-bieraħ ma komplejx nivlogja fil-għaxija morna għand Clarice, morna għand Elise jienu Clarice u s-soltu catching up u hekk u rajt ħabba oħra malajr qabel rajt Daniela qabel ma mort għand Elise. So very busy day, plus kontet naħdem il-bieraħ ġifieri rrid inlaħaq ma' kollox. Imma llum off u issa fi satej il-graduation taħti, sorry jekk mhux tismawni, ma ġandi xari u l-makeup lest u hekk, so imbagħad wara suppost immur dritt id-dar inbiddel, so another busy day ma qatul bi fun. Irridu ntuwa rigal l-oħti at some point. Xtrajni la AirPods jiena ommi u missieri u ila taqret għalihom, so vera looking forward biex fl-aħħar tiqaf taqret. Għaġok ma biex tieħu gost bihom ukoll. Bħad jagħmel workout saw ġewda fil-biċċa fej għaw l-outdoor gym. Ħanurikom it-temp vera sabiħ. Very unlike il-graduation tiegħi, il-graduation tiegħi temp disaster, asħaq il-flus li nfaqt fuq xahri għax kienet ċita popali. Anyways, inkellimkom aktar tard meta tkun qed tiggradwa uħti. That's it. Waslet. Also, nies iltaqgħu ma' Giovanni. Giovanni, tista' tintroduċi lilek innifsek? Hello, jiena Giovanni. Actually Isaac jisimni. U fl-aħħar iltqajt ma' Maraja. Le, importanti mhux jiena iltqajt miegħek. Inti iltqajt miegħek. Jiena iltqajt miegħek. That is the official statement. How are you doing? Hello, my graduate. Din iċ-ċerimonja hija t-tielet waħda minn sensiela ta' xar ċerimonji ta' graduazzjoni fil-livell ta' undergraduate. Bachelor of Science Honours in Pharmaceutical Science. Precalarissimi kandidati bl-akwit awtoritatibus Universitati Moderanda Prefectis, Dinius vos declarare qui laurea insignibus decorem. Sponsor, Professor Gottfried Laferra. Tu min conspectum magnifice rector, adducimus hoc lectissimus candidatos. Ilenia Grek, il-ġiet l-ewwel fil-kors tagħha. Capella collatati dignitatis ornamenta, e quid illa instituto maiore portentant intellegere. Gesta sic toga manc,
u tnorit omneste il-Baccalaureum Collegium għall-Eklemes. Tittibi Liberalis Billejosik, veluti ornamentum laureum, quodona bantur post certamen victorious. Noster amplexus. Maria Pia Caruana. Elaine Kurmi. Jordish Cambry. Nicole Shiberas. Eleni Marie Sherrington. Diane Zamit. Saqsu għax għalli saqsija. Għara x-xegġel rasa. Yes li nara. Il-kif xarbet t-ġim. Bachelor of Science Honors in Pharmaceutical Technology. Clarissima. No heaven, it's easy if you try. Ejja. Xajamlu? Hello. 1, 2, 3. Dak ħallas deposit għal-jom. Behind the scenes. Profil tal-ħanuta. One, 2, 3. Viva minn ħajt sonar it-tnej. Ejja, rini. L-iktar ħaġa importanti. Laqna? Hello, illi ma kellimkom u kont behind the camera ġbdejt nivloggja nġi fil-video li għannu u-sħaba għek biex kienu t-gradwaw. Graduation went well, twila bħassoltu, s-ħamur nanna. Għax ħanidur xitratti man nanniet, un-bat ħammur niklu u ġejritzijiet u għek. Biex kuntu t-rizati maħħum. So, un-bat inkellimkom għant nanna. U nurikom xanazlu ġana fxani koltu biferta, għax t-għan fuq il-menju ħammur mamma mija. Għana qasmu l-kejk. Tratti? Graduation song for kids.
Il-DJ għandu technical issues. عندك JBL. JB għandu fil-kaxxu. Congratulations and celebrations. Dajmek naf. Yes! Hooray! ċajn il-kappell. Illum is-sibt u mhux il-bidu tal-ġurnata sewwa, bħalissa xi satejn. Għaliex ġejt nagħmel pottery qasna feċ diġà fil-vlog, imma ħaniċċelebraw il-birthday ta' Sera. Nasib ġieli ħederet fil-vlog darba tal-miliet fis-Secret Santa. U kellha l-birthday dil-ġimgħa u llum ġejna nagħmlu pottery Villa Bologna li vera ilha on my bucket list naf li ċikku Peppo kulħadd jiġi hawn jitfa' story li qed jagħmel pottery. Very nice activity. U kont qed nistress jana not gonna lie fis-sija ta' qabel u bdejt nfittex Pinterest biex nara x'għana nagħmel. U naħseb għażilt kont ġa naf li nixtieq nagħmel bowl. Għax nixtieq nagħmel bowl għal porridge, Greek yogurt u hekk. Mista naraw kif tiġi. Qiegħda mani bħalissa t-taxi driver tal-ġurnata miskina. Qatt noqgħod inġela tiġi bil-kara meta realizzajt li nista' nimxija. Issa nurikom x'nagħmlu. Mbagħad meta nistgħu niġu niġbruhom taf? I mean jiena f'Diċembru nista' niġi niġborhom. Ma tjafna kasu niġbru l aħna. U twili Secret Santa very excited fl-aħħar. U taf x'għandi id-dar. Babba tiegħi għall-birthday tatni set tal-air drying clay. Okay. U kont għadni qasas użajtu. So issa dit tkun practice. U issa next time irid nagħmel kemm il-forma u kemm it-pinġija. Ma issa naraw, issa nurikom. Sandrine u Jakob u ħajkun hawn u Sera. Oh my goodness. Xi ġmiel. Wow. Da sabiħ. Anka l-homor sbieħ, Ma homor naħseb iktar summary. Il-blu jiena l-favoriti, anka l-mustard, għana l-mustard. By the way, wasalna bdejna issa jiena il-design tiegħi ħajkun painted trim u stripes. Issa nurikom il-Pinterest inspo photo. Tulip fin-nofs għax ovvjament, u ħnagħmel fuq ġewwa wkoll. Mbagħad hawnhekk il-rim dotted u ħanagħmel tulip żgħar all over. Ħanurikom daw il-colors of choice, stripes tal-kuluri, id-dots bil-blu, il-tulips bil-blush u daw għal-ċejdula, il-leaves. It-trimmek this style. Fury, somewhat like that. Kaw Jakobo. Jakobo għajmur sea-themed. Ġewwa. Blush and red. Għaddawra għasib nerġan tib second coating u anka fuq ġewwa. Ma this is how it's looking right now. Suppost jiġu ktar vibrant meta jiġi glazed. Għaltila can I copy your design? Għalti għaltila very dim 4-5. This is so calming. Ma just dik il-ħaġa li mhux immiss il-mobile. Mhux ibunta. Le, ma fis-soltu anke kun qed nara television jew series jew hekk. Bil-mobile feedi. Illa issa immur nuża
Għax il-nivet tira ħabiba tiegħi tatni air drying clay set fejn tibqa' tagħmel il-forum inti u tista' tpinġi mbagħad ukoll. U għadna qatt mużajtu. Issa hekk bditni l-aptit għax taf taqta' li qalbi jiena il-forum milli tpinġija. Update għamilt id-dots mad-dawra u anke l-ieħor għamilt. Għamiltu hekk ukoll għandi tulip. U issa suppost ħanipprova nagħmel tulip żgħar all over. Dan it-tulips ġew naqgħda ħna, ma t-tiegħi ma ġobni. Se naraw in a month's time. Il-lallu kemm le, vera ġiet sabiħa. Il-lallu sen. U ġiet unique ukoll. Anke ta' Neve. Vera ġiet sabiħa, għamlu ġewwa, super cute and creative. U sera terġa' taddihom u naħseb. Very nice. Hello, bonġu. Kif qed taraw? M'għadniex Malta u boom. U qiegħda d-dar ġejt lura u ma naqx il-vlog for a change. Illum it-tnejn so l-bina wasalt lura xi l-5 u meħ ġejt lura għal dan fil-letterbox. So ma nafx kont ġibtu fuq il-vlog ma fuq Instagram for sure. So basikament din Heider hija brand ta' Malti oħra li toqgħod hawnhekk l-Olanda għandha small business. Ilha toqgħod hawnhekk naħseb xi 11 sena minn għalija ħanġib siġġużum. Hekk aħjar. Insomma, u she gifted me a box tal-miliet. Basikament, by the way, il-lejn ħatkun Malta f'Diċembru, so u qalt li mill-5 sa' Diċembru ħatkun Malta available biex tibat anki dawn. So, if you want to support a small business, naf li jista' tlomas minn il-miliet ħafna Secret Santa, team gifts, jew nkella anke rigali lill-ħbieb jew il-familja hekk. Mor fil-website tagħha, hemm ħafna selection ta' affarijiet u l-brands li tażel huma kollha local base, so either Malta jew Dutch, huma sustainable li għalija importanti wkoll. So ħaniftħu magħkom. Boom. It's the most wonderful time of the year. Xieħlew. She's super sweet. Oh my god, I was hoping li kon għawda xrajtu fuq Instagram taħħa. Oh my god. Oh, I love this, and I love this color ukoll. U ħabba tiegħi ġatatni waħda minnhom. Aħta Konkos, di brand Maltijera. Handmade and made minn Malta, vera sabiħa. Sa nurikom li għandi diġà. Oh my god, din kelli waħda wkoll imma użajton lately Senti Scandal veru tfuħ. Insejt min jagħmelhom daw, imma literalment għandi 2 oħra wkoll. Veru sbieħ nagħmilhom mal-keychain ovvjament daw ta' ċwievet. Dan, oh my god. Body bar. Ġrat il-xom matfuħ. Oh my god. Orange cinnamon coconut oil u xi butter. Jena, big fan ta' cinnamon. Din hija Dutch sustainable brand. L-għandi xaġa oħra. Spoiled. Tajb, nitfa' il-gwaxa, għax m'għandix fejn nitfa'. Nkollu tiġri. Lafit? Wine gums. Din Dutch brand. Ok, m'għandux alkohol, so nistandu. Għax by the way, l-lum għandej fil-ħodu. U rrit imur xogħol. Għadna qasab breakfast ġifieri. Veru sajbin. Minħobb il-sour gums u hekk. Top. Anyways, that's it. Thank you ħafna Elaine. Veru napprezza. Again, please idħlu fuq il-profile tagħha anke biex issegwa għaliex tkunu updated meta tinżel Malta tkun tistgħu tordnaw minn hemm u tkun tistgħu taraw anke
il-prodotti li toffri insomma. Sa fejn offir minn għalija wkoll il-prodotti li toffri għal gift boxes huma kollha women-owned businesses. So it's always nice to support a fellow Maltese, speċjalment fellow Maltese tgħix l-Olanda. Ħanurikom li għandi l-oħra ta' konkos. Din kienet tagħtili Clarice is-sena l-oħra għal-birthday, għax jiena l-ewwel darba li smajt għadha l-small business insomma. Meta Clarice btatni gift box issa ħanarfa dawn għax irid imur ix-xogħol. By the way, ħanwaq il-video hawnhekk sewwa għax sar ħafna ħin u rrid immur. Sorry ħafna li ma nirtfa' xahar nerġa' imma life got in the way bħas-soltu. So hopefully l-vlog intellgħu llum Monday stess. Ħalli I continue catching up with YouTube. Avolja next vlog, mux ħajkun eżad vlog, ħajkun video jinvolvi li kell, hintin, ġabdejt nagħti naqra hints fuq Instagram story. Mbagħad wara dakinhar mhux ħanitfu vlog ieħor, għaliex ġimgħa wara jibda Vlogmas u jekk intom fans ta' Zoe u Alfie wkoll finally they announce li they're doing Vlogmas ukoll dis-sena, żomma nixrob. Hello, għandna vlogja. Li d-announce li ħajamlu Vlogmas ukoll, fl-aħħar konna ilna nistennew xejn xi ħajamlu. So jekk taraw Vlogmas tobu taraw Vlogmas, you have at least to catch up on fil-miliet. Jien ħanħallikom narakom fil-video li jmiss, imma nkellimkom sew nerġa' wara llum fl-ewwel ta' Diċembru. Have a good day, whatever you're doing, jew good night, għax ma nafx xejn ħanitfgħu, probably l-lejla msomma għax ovvjament irid imur xogħol. Thank you ħafna tal-li segwejtuni pas-soltu, tisewx tħallu like u tagħmlu subscribe. Idlhom bye Daniel. Ciao. Kemm jinbassa.